L-Orkestra Filarmonika ta' Malta ser tibda b'tur f'Malta u ser imur l-Amerika u jkompli fir-Russja. It-tur bl-isem ta' MPO Valletta 2018 International Tour ser jibda f'Malta bil-poeżija sinfonika rebbieħa miktuba mill-mibki kompożitur Awċi Joseph Vella. It-tur ser jibda fl-24 ta' Novembru f'Dar il-Mediterran għall-konferenzi u ser joffri spettaklu bis-sem ta' mużiċisti internazzjonali illi ser idoqqu siltiet fosthom Travel Notebook kif ukoll Fifth Symphony ta' Dmitri Shostakovich. Apparti il-prestazzjoni f'Malta, it-tur jissokta fl-Amerika fejn 74 mużiċist Malti ser idoqqu f'teatri prestiġjużi f'Filadelfja, North Bethesda kif ukoll fi New York. Dan it-tur li mistenni li jdum 15 ser jilħaq il-qofol tiegħu fir-Russja fejn il-mużiċisti ser idoqqu sinfoniji mużikali f'Mosca u f'San Pietruburgu. One News tkellem maċ-ċermen tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta Sigmund Mifsud fejn spjega kif inizjattivi ta' din ix-xorta jservu ta' motivazzjoni u fl-istess waqt toħloq element ta' sfida għal mużiċisti dan bilan li jkomplu javvanzaw fil-karriera tagħhom. Toffri challenge għal mużiċisti tagħna l-fatt li daw ħajkun qed jipperformjaw f'postijiet fejn in-nies li jattendu f'dawn il-postijiet imdorrijin jisegwu orkestri kbar. Tajjeb, l-orkestra tagħna tipparteċipa f'dawn it-tip ta' platforms internazzjonali, però bla dubju din id-darba l-fatt li ħammorru l-Amerika kif ukoll Carnegie Hall li hija waħda mill-iktar swali prestiġjużi fid-dinja qed toffri challenge ġdid tal-orkestra tagħna u ovvjament għal ħana eċċitati ħafna biex nagħmlu minn din it-tur suċċess ieħor. Preżenti għal tnedija ta' dan it-tur internazzjonali li ser jaħbad ukoll fil-50 sena minn kemm ilha mwaqfa l-Orkestra Filarmonika ta' Malta kien hemm il-Ministru tal-Kultura Owen Bonnici akkumpanjat miċ-ċermen ta' Valletta 2018 Jason Micallef. Fid-diskorsi tagħhom huma fissru l dan it-tur internazzjonali bħala ċelebrazzjoni ta' talentu kultura lokali u fl-istess waqt pajjiżna ser ikun qed iħalli legat għal ġenerazzjonijiet futuri.